Il-preparazzjoni bir-reqqa u d-dedikazzjoni lejn il-lob tan-nar ġew flimkien fit-tliet iljieli ta' spettaklu li jpaxxu lajn. Il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-nar organizzat mill-Awtorità Maltija Turiżmu fetaħ bwirja spettakolari fin-nadur. Iż-żewġ serati tal-kompetizzjoni saru fuq il-Port il-Kbir li joffra sfond stupend tal-kuluri li dawlu s-sema. L-ewwel lejla kompetittiva kienet it-tnejn u l-ħamis il-Gran Finale li minnu tħabbru r-rebbieħa. Fl-ewwel post ikklassifikat l-Aqda tan-nar San Sebastian ta' Ħall-Qurmi. Fit-tieni post is-St Andrews Band Fireworks Factory ta' Ħalluqa u fit-tielet post il-Kamra tan-nar San Filip ta' Ħażebbuġ. In-nies irrispondit biħġar għal dawn l-ispettakli u imliet kull rokna minn fejn setet tara il-kuluri fis-sema. Dan ta' din is-sena ċċelebra l-25 anniversarju mindu beda jsir il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-nar ta' Malta. L-ispettaklu fil-Port il-Kbir imtella mill-Awtorità Maltija Turiżmu jimmarka wkoll l-anniversarju mis-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea.